قبلهم على اليوم Inselmu lkom sinjuri għall-Lulju spiċċat l-iskola beda s-sajf, bdew il-festi, bdew il-ġranet ma xtajtit xieġmil għal daw kolla li jħobbu s-sajf. Xiet waħil xreħatara, riħata nemus, jattakkaw klemmu la barbecues, iktar riħata barbecues mill-li ta' nemus ma jisamu. Imma insomma, il-sajf idejja li għajni. Ma niflaħx iktar. U xarkiet, għuna mix xarkiet u għol. Iktar għaw xie wieħed, xarki batunna u. Vera raw xarkiet, ta' jew vera raw xarkiet. Għaxina naf li inti għadha mill-bizat hija xarkiet. Issa, kemm taħseb li għen naħsbu fl-affarijiet li jirrigwardaw l-edna, xumbat li l-minna il-Mediterran. Kemm il-shark attack taħseb illi kien għaw din is-sena fil-Mediterran. Għasna ħassibha Imma aħseb. Naf, mijiet, eluf. Wieħed. Wieħed. F'Izrael, lura f'April, ġifri iktar għandek iċ-ċans, Sur Sander, illi jiktbek kelb, jew nemusa, u tatimlek xi ħaġa għax tkun infettata, milli jagħmellek xi ħaġa kelb il-baħar. Imma allura jekk tara wieħed fil-baħar bħal maraw, x'għandek tagħmel? Ma nafx. Uġej birżebbuġa ħanistaqsi lin-nies x'għandek tagħmel jekk tilmaħ xark fil-baħar. Isma' tibża li tara xark fil-baħar. Ma l-ħosra taħseb għax huwa nżelu. Suppost tagħmel jekk tara xark fil-baħar. Mhux tipprova taħrablu. X'hawn min jgħid eżempju jekk tieħdaq eżatt f'imnieħru, tissurdih. Jekk tara xark x'tagħmel? Xi trid tagħmel? Titlaq tiġri alla volja jilħaqni. Eżempju għandi teorija oħra. Dejjem nom iktar il-ġewwa minn ħadd ieħor x'ngħid il-dakka jiklu l-ewwel. Eżatt. Anke jien nagħmilha dik. Tajjeb. Mhux ġemnieħru ġażaqqu l-aħjar. Ġożaqqu? Ġażaqqu radba. Fint qed tgħidli. Taraħ ġej. F'dak il-panik. Sewwa, u l ħaġa li tiġi f'moħħok tejħantielu ġożaqqu ħanitlaq. L-ewwel ħaġa li nagħmel nitlaq niġri. Lallu niġġennen kieku. Ma billi tiġġennen jieklu imbagħad xorta tittamel xi ħaġa. tipprova. Self defense. Da sekku. Dak ir-raġel ta' qablek qalli tielu ġożaqqu. Titta lekku kollox korrett tittilu ġożaqqu. Jien kieku kun ġamiet kif rajtu, ġan nitla fil-wiċċ. Mill-ewwel tajjeb. Nagħmlu fl-art, ħajżit pal-oħrajn. Tixbdu l-fuq. Nixbdu l-fuq. Ta' gazzent. Tajjebek. Ta' gazzent. Bax Kif nagħmel. jiġi fuqek, tixbdu l-fuq. Però x-sharks neħħem immoħok li jitħolaw. Għax hekk ix-shark jitħolaw jekdeb xi ħadd imur ix-shark imur. Kieku taf, il-ħin li tellifni minn iktar affarijiet serji waqdaw il-5 minuti li tawna l-waħn huwa kbir. Veru. Veru. Mela jiena il-ħin nixtieq nededika biex kemm jista' jkun sal-aħħar 3 xhur fadlilna biss Lulju Awwissu Settembru biex inkabbar is-somma li ħanat il-puttinu huwa ftit il-ħin għalhekk jiena ħankompli għaddejt il-missjoni u taf biex ħankompli nipprova nkabbar il-flus. Qegħdin ħażebuċ u llum jien ukoll ħanippruvaw naqlaw lira minn fuq in-nies għax ħanagħmilhom imħatra. Nesta wkoll titijak ġbej. Mela ġibu la titiju. Ija tħazzebbuċ fej bdiet dil-bicċa ta' xol. Law. Jiena l-aħħar darba li ġejt hawnhekk tlifċi 3 euros. Taf tiftakar? Kienu u l-kannet ġabarhom minn fl-art. Le, mhux tliftom ma tiftakar meta konna minna dik tal-paper clip. Minn dak iż-żmien law jiena qbad u bqajt għaddej u bdejt naqla ftit flus sakemm illum għandi 500 euro biex fl-aħħar ta' Settembru meta jispiċċa shooter, ħantu jom il-puttinu. Tajjeb, intom li tidru nies bl-esperjenza naqblu? Kif taħsbu li għandi dawk il-500 euro nżidhom biex dejjem nagħti iktar il-puttinu? Kif x'business għandi nagħmel? Burri rabem lottu. Imma jaf nitlif. Zaħħom fil-ħamrija. Tijom naqqa ċans 15, jek ma jitla xej. Imma l-fett titnejja gbija. Għajli. Tislifem il-xaħat biddik li mux. Imma naqqa legali tiġi diku. Minar pjanċi tal-bolt jewek. Taksi bla permess. Niksru l-liġi u kol. Ixtrijem kontraġettivi. Ma biex ixruwamu ma daw. Ma tiġi tjom li jentu, għax tidder għandek. Mux tixi għafur il-berħu sabbi ħamolin. Irridu nsibu affarijiet bil-irħas u nbiħħom naqrolin. Ħan nipprovaw u naqlaw lira hekk legali għax daw in-nista ħażibbuk. Signori, dak kien shooter għallum.
Taf li għadni naħseb dwar ix-xarkijiet ta' xara, ma nkunx nibħabba ġoż din il-ċaxol kollha, ma nkunx Mela, nista' isma' nifhem. ħaddibes ħanajlek, tmurx tom f'dal pajjiż għax fl-Ewropa għax. Sqallija. Le, le, le. Il-Greċja. Ma fej. Ħabba xarkijiet? Finland. Finland mi ħajmurjon Finland. Le, le, Fin, għax inti x-xark għandu l-fin li t-bessa. Allora, Finland, ċajta. Mi ħajmurjon Finland. Le, ma t-ċajta. Il-Greċja tifhimmu. Le, ma Finland. Ma di mhux xajta. Ma kif ma tifhemhux? Ma nafx Xabta għadu għamil ċajta. ċaj fuq xarkijiet. Fin ta' xark, Finland. Mhux ċajta, oh.